Il-Belt Valletta ġiet ikkonfermata bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera illum mexxa ċerimonja simbolika li mmarka dan is-suċċess. Herrera qal li dan it-titlu għandu jservi biex jagħti sens ta' gburija lil poplu Malti Wawċi kollu. Semma wkoll kif fis-snin li ġejjin Malta sejra tiffaċċja diversi anniversarji importanti fosthom l-450 sena mit-twaqqif tal-Belt Valletta, il-50 sena indipendenza u l-40 sena Repubblika. Dawn flimkien mal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017 u l-Belt Valletta Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018 sejrin ikunu okkażjonijiet tajbin sabiex pajjiżna jsawwar l-identità kulturali tiegħu. Il-kultura ittejjeb il-kwalità tal-ħajja u Malta għandha tikseb momentum ta' ħidma li ma jaqafx wara l-2018. Saret ukoll enfasi fuq il-fatt li l-politika m'għandix tinterferixxi mal-espressjoni kulturali u artistika. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef li qal li l-għana ewlieni tal-ħidma tal-Fondazzjoni ser ikun li jinvolvi l-pubbliku b'mod iżjed holistiku. Ma naħsibx li s-suċċess ta' Valletta 2018 ikun jista' jitqies jekk inżommuh biss għalina bħala fondazzjoni jew il-kumplament tal-kumitat organizzattiv. Din hija xi ħaġa ta' kulħadd u kulħadd irid iħossu parteċipi fiha. U naħseb dan ikun allura l-ikbar suċċess ta' Valletta 2018 meta tasal u lil minnha. Qabel il-konferenza tal-aħbarijiet, Herrera u Mikallef żaru diversi attivitajiet li ġew imtella l-okkażjoni, fosthom wirja dedikata lil Mattija Preti, workshop ta' mużika b'istrumenti mużikali magħmula minn oġġetti użati u l-Expo Immaġina 18 li ttellat fil-Kamra tal-Kummerċ fit-Triq ir-Repubblika.